Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Id nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Joseph Muscat. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek mulej għati widen għat-talbum li tagħna. Għamil li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna jinkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, Iżrael ħareġ biex jitqabad mal-Filistin u waqfu l-kamp tagħhom f'Leben Ezer. U l-Filistin waqfuh f'Afek. Il-Filistin tqasmu quddiem Iżrael u ħadet ġlieda sewwa. L-Iżraelin tħarbtu quddiem il-Filistin u sfaw midruba fir-raba' xi 4,000 raġel. Meta l-poplu raġa daħal fil-kamp, ix-xjuħ ta' Iżrael staqsew: għaliex il-mulej ħarbatna illum quddiem il-Filistin? Ħanġibu minn Silo l-arka tal-patt tal-mulej u tiġi f'nofsna u ssalvana mill-edewwa tagħna. Il-poplu bagħat iġġib minn Silo l-arka tal-patt tal-mulej tal-eżerċti li qiegħed fuq il-kerubini. Mal-arka tal-patt ta' Alla kien hemm iż-żewġ quliet ta' Eli, Ħofni u Fineħas. Malli l-arka tal-patt tal-mulej waslet fil-kamp, l-Iżraelin kollha għajtu għajta kbira, hekk li teżżet l-art. Il-Filistin semgħuh il-ħoss ta' dik il-għajta u qalu: x'inhu dan il-ħoss ta' din il-għajta fil-kamp ta' Ebrej? U saru jafu li l-arka tal-mulej kienet waslet fil-kamp u l-Filistin beżgħu għaliex kif qalu ġie Alla fil-kamp u qalu: ja ħasra għalina, qatt ma ġrat ħaġa bħal din s'issa. Ja ħasra għalina, min se jeħlisna minn id dawn l-allat qawwija? Dawn huma l-allat li ħarbtu lill-Eġizzjani b'kull xorta ta' kastigi fid-deżert. Għamlu l-qalb u kunu rġiel, Filistin, ħalli ma taqgħux il-sira tal-Ebrej bħalma kienu huma il-sira tagħkom. Kunu irġiel u tqabdu. Il-Filistin tqabdu u l-Iżraelin tħarbtu u kulħadd ħarab l-narix tiegħu. Kien hemm tħarbita sħiħa u minn Iżrael waqgħu 30,000 raġel mill-fanterija. L-arka ta' Alla nqabdet u mietu ż-żewġ uliet ta' Eli, Ħofni u Fineħas. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, eħlisna mulej f'ġieħi tjieba tiegħek. Mulej, issa warrabna u ċekkintna, m'għadekx toħroġ mal-eżerċitu tagħna. Ġaltna induru lura minn quddiem l-għadu, dawk li jobotuna ħatfulna ħwejjiġna. Eħlisna mulej f'ġieħi tjieba tiegħek. Waqajtna għaż-żebbliet tal-ġirien tagħna, għaċċajt bit-kazbir ta' dawk ta' madwarna, ġibna fil-sin il-ġnus u l-popli ħarsu lejna u ħarku rashom. Eħlisna mulej f'ġieħi tjieba tiegħek. Qum għax jintriqed, sittijej, stembaħ
la twarrabnix għallejjem, għaliex taħbi wiċċek minna, għaliex tinsa id-dwejja u t-takkis tagħna. Eħlisna mulej ġieħ it-tjieba tiegħek inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u djufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien resa fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa, inxteħet arkob tajh qudiemu u qallu: jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena, Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: irrid kun imnaddaf. U minnu fih il-lebra marritlu u ġismu indaf. U widbu bisħieħ u batu malajru qallu: qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur uri ruħek lill-qassis u għamel l-offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkun ilhom tax-xhieda. Iżda meta dak telaq beda jxandar ma' kullimkien u jxerret l-aħbar, hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' iżjed jidħol bid-dier, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Vanġelu illum jippreżentalna bniedem marid bil-lebra. Fl-iskrittura il-lebra mhijiex sempliċement marda fiżika, imma din il-marda hija imxebħa ma' dak li jekkaġuna fina id-dnub. Għaliex? Għax min kien marid b'din il-marda kien hemm diversi kundizzjonijiet fosthom li ma jistax jibqa' jgħix iżjed qalb il-komunità mal-familja tiegħu fir-raħal tiegħu. Irrid jiġi imwarrab, imkeċċi u kien jgħix għalih fil-għerien. Jekk kif jieq ma jista' qatt jerġa' lura fil-komunità jekk dan ma jiġix aċċettat wara li jkun għamel l-offerta tiegħu ta' ringrazzjament lis-saċerdot u s-saċerdot li jerġa' jdaħħlu mill-ġdid fil-komunità. Għalhekk Ġesu lil dan jgħidlu: mur uri ruħek lill-qassis, għamel l-offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè u hekk tkun xhieda. Jekk nirriflettu ftit, dan kollu jsir fil-ħajja personali tagħna. Meta aħna nimirdu bil-lebra, mhux il-marda tal-ġisem, imma id-dnub. Għax id-dnub x'jagħmel eżjes? Id-dnub lili jaqtani mill-komunità. Id-dnub tiegħi iweġġa lill-oħrajn. Id-dnub tiegħi iġib ħsara fil-komunità, fil-familja tiegħi. Intom araw ftit ħanġibikom eżempju ċkejken. Fil-familja stess, filli kollox mixi ħarir u filli xi ħadd tikber ftit rasu u nibdew wieħed jaħtaf lill-ieħor. Filli qegħdin fil-kalma u filli qegħdin ngħidu ma' xulxejn.
u nibdew bil-sienna inweġġgħu lil xulxin. Jekk ma naslux ukoll, kif ħafna drabi jirrepeti l-Papa Franġisku, noqtlu lil xulxin bil-sienna. It-tieni pass x'jagħmel dan il-bniedem? Imur fuq Ġesu u jgħidlu jekk trid tista' tfejjaqni. X'nista' nagħmel jien meta nġarrab id-dnub tiegħi, meta nintebaħ bil-fraġilità tiegħi, ninqata' waħdi u nibqa' ngħix waħdi? Jeħtieġ li nagħmel dak il-pass li jagħmel dan il-bniedem. Nersaq għand il-mulej Ġesu fil-preżenza tas-saċerdot fis-sagrament tal-qrar u ngħidlu jekk trid fejjaqni. Aħna nistqarru id-dnubiet tagħna mhux għax il-mulej irid il-lista tad-dnub tiegħi, imma biex jien inkun konxju ta' dak li għamilt, biex jien nintebaħ bil-ħsara, biex jien insemmi bisima il-marda tiegħi, id-dnub tiegħi u nitlob il-fejqan. U s-saċerdot mhux fismu imma fisem Kristu jaħfer id-dnub tiegħi. Is-saċerdot jerġa' jtennilna dawk il-kelmiet li Ġesu jgħid il dan il-bniedem. Iva, irrid kun imnaddaf. Raw iż-sbuħija eżies tas-sagrament tal-qrar. U bekk aħna nerġgħu niġu imdaħla fil-Knisja, fil-komunità ta' dawk li jemnu fil-ħniena ta' Alla, ta' dawk li huma mibgħuta biex ixandru l-imħabba u l-ħniena tiegħu. Jew għalhekk nirringrazzjaw il-mulej ta' kemm il-darba aħna ersaqna ħdejh bil-fraġilità tagħna, bil-feriti tagħna u dewwa il-ġrieħi tiegħi bil-ħniena tiegħu. Nresqu it-tarbit tagħna lill-mulej Alla u mmexxija mill-kelma li għadna kemm smajna nitolbu lill-mulej u ngħidulu ġeddidna mulej bl-ispirtu qaddis tiegħek. Ġeddidna mulej bl-ispirtu qaddis tiegħek. Mulej mexxi l-Knisja tiegħek hija tħabbar lill-bnedmin kollha il-maħfra ta' dnubiet nitolbu. Mulej, kompli fejja lill-imġidmin tal-lum u għallimna nuru solidarjetà mal-morda, mal-bniedem batut u bimwarrab minn kulħadd nitolbu. Nitolbuk mulej sedda il-ħidma ta' dawk kollha li qegħdin jaħdmu għal paċi. Ħalli ta' bilħaq il-bniedmin jgħixu fl-imħabba bejniethom u fis-sliem nitolbu. Mulej, għati lilna li aħna qatt ma nimirdu bil-marda tal-egoizmu, imma nkunu dejjem sensibbli għal xulxin, ngħinu lil xulxin, naħfru lil xulxin b'imħabba nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej dbirek u tqaddes il-familji tagħna sabiex jikbru fl-imħabba tagħhom lejn xulxin. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb tagħna. Għatina mulej li nġibu ruħna bħal aħwa fi Kristu sabiex imnatfin mill-ħażen tagħna inħabirku biex ngħinu lil-lajrna kif
għallimna bil-kelma u bl-eżempju tiegħu is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Naddafni mulej. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamil li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu Siedna. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda kelma waħda, ruħi tkun il-fejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' Bibdet.
ċejna nfaħruk, ejjew fi skiet ta' qalbna nfaħru l-Mulej Ġesu li għadna kemm irċivejnieh permezz ta' dan is-sagrament tal-imħabba tiegħu l-Ewkaristija. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġeddiridna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Siedna. Jekk ngħidu tliet Ava Marijiet illumna Marija, nofruha hekk għall-morda tagħna, partikolarment dawk li qegħdin fl-isptarijiet. Sliem għalik Marija bil-grazzi minn il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ishbeiba Carmela,